Imma ħatiġi tajt għattadilek minn rasek li tajt jien naf Charlie Hebdo kien ħaqqu l-istmerija u kien il-puntu li f'soċjetà demokratika element essenzjali huwa il-provokazzjoni. Element essenzjali f'soċjetà demokratika hija satira ħarxa, kattiva, illi essenzjalment li tagħmel huwa taqbad mera tpoġġija qudiemi, kemm min toħxon kemm min tikraħ kemm min tqaraj. Għalfejn hemm bżonna dik. Għaliex dik hija l-kuxjenza ta' soċjetà demokratika, dik hija li ġalek tnatfek minn ġewwa li tagħmel fuq jiena tpoġġini fuq id-dieta, mingħajr dik, mingħajr il-kapaċità tagħna. U x'kienet the problem with Daphne Caruana Galizia f'dak l-artiklu li ktibt? That there's only one of her. Jiġifieri dakinhar il-complaint tiegħi kien fuq Daphne Caruana Galizia mhux għax kienet tikteb li tikteb. Imma il-problema li kellna kienet ibisset tagħmlu u allura meta kienet ibisset tagħmlu konna nagħtu l-opportunità kulħadd jara żejda. Però dawn in-nies li kontettajt li riedu jeħilsu minn Daphne Caruana Galizia. Hawnhekk qed tajta qed referi għal Partit Nazzjonalista, element fil-Partit Nazzjonalisti. Waħed mill-karattri tal-Midnight on the Midnight Murder on the Malta Express. Adrian Deli u l-ġgajta ta' madwar. U l-ġgajta ta' madwaru, le ta' Special PN u dak ix-xorta ta' nies. Dak ix-xorta ta' nies, jiena niftakar diskorsi magħmulin quddiem in-nies irrekordjati li nitkellmu rridu nwarbuha, irridu neħilsu minna, qed jitkellmu jisu eżorċiżmu da. Però partit politiku biex nużaw speċjal analoġija ta' Charlie Hebdo għandu dritt li jgħid isma' li dan il-bniedem seta' kien Daphne, seta' kont jien, seta' kont int. Jgħidu isma' dan il-bniedem issa paraja huwa peace żejjed għal dan il-partit, l-affarijiet li tajt m'għadhomx kongruenti ma' l-affarijiet li jgħid il-partit u aħna bħala partit qed niddeċiedu li ħaniddivorzjaw. Ejja nitkellmu ftit inqas fuq id-drittijiet tal-partiti u nitkellmu fuq id-dmirijiet tal-partiti. Għandhom responsabbiltà n-nies fil-politika. Illi il-mod kif jindirizzaw il-kritiċi tagħhom tal-inqas ma jpoġġihomx fil-periklu. Ħanejlek xi rid ngħid. Daphne Caruana Galizia bl-ebda mod ma kienet konsistenti titkellem b'mod illi kien javvantaġġa l-Partit Nazzjonalista, meta kritikat u ma kellix raġun lil Lawrence Gonzi meta kien fil-gvern, meta kien Prim Ministru, fuq l-imġiba tal-gvern fil-Libja, u ma kellix raġun. Alright? Kienu jgħidulu, il-Labour Party kienu jgħidulu, ma kif mussa tiddisassoċja ruħek minn. Da kien jgħid, melejna assoċjat, ġefferi, da għandha rwol fis-soċjetà ta' ġurnalista li tikkritika l-gvern jien għandi rwol li mmexxi l-pajjiż. Però kien hemm punt li meta Daphne kienet ġifieri fix-xhur li jippreċedu l-elezzjoni tal-2017 fej Daphne kienet qed tmexxi l-konverzazzjoni fis-sens li asnaf ma niftakarx sentenza li qal Simon imma naf li l-blog ta' Daphne irrifrexxajtu kompulsiv sejjerek. Daphne saret sa ċertu punt riedet u ma rriditx qed insabbat ħafna u hija. Entużjażmu dak jgħidu. Riedet u ma rriditx spiex ta' saret mouthpiece tal-nazzjonalisti. Assolutament le, dak li qed tiddiskrivi inti huwa l-oppost. Inti qed tiddiskrivi leħen illi tant u ċar u li konsistenti u li qed jisimgħu kulħadd, illi jint flok kont qed tirrifrexxa x'inhu jgħid il-Partit Nazzjonalista, kont qed tirrifrexxa x'inhi tajti. Imma skużi, ma ħadd li għandu xi obbligu illi jżomm leħnu lura għaliex in-nies iridu neċessarjament jisimgħu l-leħen ta' dak il-partit. Il-verità, int ħadd ma kienet iġalek jaqbdak minn xarek u jgħidlek murara l-blok ta' Daphne, int kont qed muttara l-blok ta' Daphne, għax minn hemm kont qed tieħu informazzjoni illi mhux biss kellek dritt taċċedi għaliha u kont interessat fiha, imma li int bħala ċittadin biex din-demokrazija taħdem huwa importanti għaliha li int tkun informat meta tivvota. Il-istampa ħilsa mhijiex neċessarja biex il-ġurnalisti ma jdejquhom xi nies. Il-kritika, l-investigazzjoni tal-korruzzjoni, l-kxif tagħha, il-protezzjoni tal-ġurnalisti li qed jagħmlu dak il-fatt
Mhuwiex biex il-ġurnalisti ikun jistgħu jorqdu bil-lejl mingħajr ma jiġihom xi ħadd wara l-bieb jew jitzikalhom it-tfal fi triq, mhux għalhekk. Għaliex jekk dawk ma jkunux jistgħu jagħmlu xogħolhom jew jażlu li ma jagħmluhx għax jibżgħu għax ma jkunux relentless kif qatt int fuq Defni, finalment dak li jkunu jafu int ma ssirx tafu. U allura għax int ma ssirx tafu, meta teżerċita l-vot tiegħek, ma teżerċitaħ bl-informazzjoni li missu għandek meta tivvota, allura jkollna demokrazija fażulla. Għax id-demokrazija mhux biss ir-riżultat tal-elezzjoni, imma riżultat tal-elezzjoni informata, ġusta u ħilsa.